L-Open Day din id-darba se nifuka fuq 3 temi. L-ewwel nett it-tema tal-djakonija, knisja illi tgħin lin-nies fis-skiet. U hemmhekk ħanasponu x-xogħol kbir li jsir fil-parroċċi hawnhekk fl-Open Day. Se jaħbad ukoll il-250 sena mill-mewt tal-pittur Francesco Zara. U allura se jkun hemm espożizzjoni tal-pitturi li għandna fil-Kurja. Uħud minnhom ġew restawrati. Però qegħdin ukoll fix-xahar tal-Madonna, Ottubru, hawnhekk Casa della Madonna di Manresa. U allura se jkun hemm fokus ukoll fuq il-Madonna fil-Knisja lokali. Se jkun hemm iktar minn 20 attività għaddejja waqt l-Open Day għall-anzjani, għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għall-familji. U nħeġġeġ il-kulħadd biex jattendi. Se jkollna żewġ qudiesiet, waħda fid-9:30 ta' filgħodu u oħra fis-6 ta' filgħaxija, u l-kurja tibqa' miftuħa mit-8:30 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Fl-istess waqt il-Kunsill Lokali se jkun qed jorganizza ġenna ta' ġonna u allura nħeġġeġ il-kulħadd biex jiġi jara l-ġonna tal-madwar u mbagħad jidħol fil-kurja biex jara x'għandna x'nofru hawnhekk. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum 7 Ottubru qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni imqazza Marija tar-Rużarju. Isliem għalik, Marija, mimlija inti bil-grazzja. Il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Sawa fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem, għat-talb tal-Verġni mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidnali u Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Baruk. Għamel il-qalb poplu tiegħi, int it-tifkira ta' Iżrael. Kontu mibjowa lill-ġnus, iżda mhux biex tiġu fix-xejn, kontu mogħtija f'idejn l-edewwa għax kebbistu l-korla ta' Alla. Xeltu l-għadab ta' min sawwarkom għax offrejtu sagrifiċċju lill-Allat u mhux lill-Alla. Insejtu lill-Alla ta' dejjem lil dak li għajjixkom. Imlejtu bl-imrar lil Ġerusalem, lil dik li rabbietkom. Għaxi rat il-korla ta' Alla nieżla fuqkom u qalet: Isimgħu ġirien Sion, Alla bat niked kbir fuqi għax ġarrabt jasar uliedi,
subien u bniet. Il-jasar li fih batom Alla ta' dejjem. Jekk it-trobbija tagħhom ferħitni, it-tluq tagħhom bikkieni u qasam li qalbi. Ħadd m'għadu jifraħ bija, armla li baqgħet waħida. Kelli ħafna u telquni għax uliedi dimbu u daru lura mill-liġi ta' Alla. Għamlu l-qalb uliedi sejħu lill-Alla, dak li ġarrabkom għad jiftakar fikom. Bħalma fittixtu titbedu minn Alla, hekk issa duru lejh u fittxuh bil-ħerqa 10 darbiet aqwa. Għax dak li bat fuqkom dan l-hemm kollu, hekk tisalvakom u jimlikom bil-ferħ ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Flimkien inwiġbu għas-salmu ngħidu il-mulej jisma' l-fqajrin. Il-mulej jisma' l-fqajrin. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla għax jisma' lill-fqajrin il-mulej ma jistmelx lill-jimjasrin tiegħu, ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Flimkien, il-mulej jisma' lill-fqajrin. Għax Alla salvom lil Sion u jibni belt ta' Ġuda u huma jerġgħu lura u jamru fiha, jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu. Dawk li jħobbu ismu joqogħdu fiha. Flimkien, il-mulej jisma' lill-fqajrin. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax int dawn il-ħwieġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien 72 reġgħu lura ferħana jgħidu mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U qalilhom, Iva, jiena kont narah li x-xitani qabħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirtu joqogħdu għalikom, imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewiet. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf il-minu liben ħlif il-missier, anqas minu l-missier ħlif liben u dak li liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qalilhom weħidhom: Ħenjin għajnejkom l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slatin rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dal-għodu ħsibt biex namlu riflessjoni qasira qegħdin fix-xahar ta' Ottubru dwar it-talba tar-Rużarju. Mhux l-ewwel darba issib min jgħidlek li rari jitlob din it-talba għax isibha diffiċli illi ikun moħħu hemm li jikkonċentra f'dak li qiegħed jitlob. Ir-Rużarju huwa talba sabiħa, imma l xi raġuni jew oħra ħafna nies
ma jaslux biex jiskopru is-sabiħ tagħha. Jgħidulek kif nista' ninġabar jien meta għandek tant ħsibijiet iduru f'moħħok. Kif nista' noqgħod ftit kwietu nirrifletti fuq il-misteri illi nkun qed nikkontempla dwar Ġesu u dwar Ommu Marija. U allura daw jikkonkludu mal-aħjar ma ngħid xejn milli nitlob ħażin. Allura Ottubru qed joffrilna din l-okkażjoni biex nevalwaw ftit din it-talba tar-Rużarju. Fl-1982 meta il-Papa Ġwanni Pawlu II il-Qaddis, Papa żar Fatima, għall in-nies tridu ngħidilkom sigriet li fl-aħħar mill-aħħar mhu sigriet xejn, għallhom itolbu ħafna għejdu it-talba tar-Rużarju kuljum. Ir-Rużarju mhuwiex kapriċċ, għandu l-qawwa li jġeddet li jbiddel ħajjitna jekk tassew irridu ninbidlu. U allura anke jekk itħossha diffiċli biex tikkonċentra perfettament waqt li tkun qed titlob ir-Rużarju, tħallix dan iwaqfek. Żgur li ma tkunx qed titlob ħażin. Tista' titlob aħjar, imma ma tkunx talba moħħlija. Żgur li mhux se tmur għall-nar wara li tkun tlabt ir-Rużarju. Kemm inħossu joqgħod ir-ringrazzjament li smajna lil Ġesu jagħmel lill-Missier fis-silta tal-Vanġelu li qrajna. Infaħrek Missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Fakkarna fl-innu ta' Marija li niżel minn fuq it-tron lil dawk li tkabru imma olla li ċkejknin fis-salm responsorjali l-istess aħna il-mulej jisma' lil fqajrin. U allura dan it-tifħil li Ġesu offra lil Missier għal benefiċċji kbar illi joffri lil bnedmin jerġa' jfakkarna joħodna lura għand Marija. U ma jifirħu Ġesu u Marija għal mod kif il-Missier jitratta lil min ma jitkabbarx li żżar. Jaċċettaw u jwettqu dak li jitlobhom il-Missier. Jirringrazzjawh li jismagħhom dejjem. Kemm hu sabiħ dan is-sens ta' gratitudni. Virtu li mhix daqshekk komuni, Santu Wistin jgħidilna x'nistgħu aħjar inġorru f'qalbna, jew inlisnu b'fomna, jew nikdbu bil-pinna minn dawn il-kelmiet grazzi mulej Alla. Ma hemm xejn li nistgħu ngħidu daqshekk fil-qosor, jew li nisimgħu b'aktar ferħ, ikompli Santu Wistin, jew li ġalna nħossuna aktar imqanqlin, jew li nagħmlu aktar ġieħ. Jalla kull talba tar-Rużarju tkun din l-espressjoni ta' gratitudni lejn Alla li ħares lejn iċ-ċokontana il-qaddejja tiegħu. Il-Knisja ilha 2000 sena issejjaħ l-isem imbierek ta' Marija Ġesu. Aħna nħarsu lejn dik li ġiet magħżula biex tkun strument f'idejn Alla li jista' kollox, nitolbu u ngħidu għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għall-Knisja sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' l-kelma tiegħek u tagħmilha, nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal-familji sabiex bħall-ewwel komunità nisranija jibqgħu maqudin flimkien fit-talb ma' Marija Ġesu, nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdid it-triq tal-ħajja, nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għalina sabiex aħna u nfittxu li ngħixu stil ta' ħajja dejjem iżjed skont il-Vanġelu, inħarsu lejn Marija bidu u xbija tal-Knisja, nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. U Alla inti tajtna fil-Verġni Marija xbija tal-Knisja li titlob,
aħna nimmeditaw il-misteri tal-ħajja, il-mewt u l-qawmin ta' ibnek Ġesu. Fit-talba tar-Rosarju Mqaddes nitolbuk li jkun jistħoqilna naslu għandek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek atina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jistħoqulna l-wedid tiegħu u li jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek. Fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu sidna. Għalhekk mal-anġli u l-qawwiet tas-sema infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr. Birku u qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. U nadurak, Sinjur tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Krist. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna li nal-koll nitolbuk. Għati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba fil-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Wati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħarruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna f'dan is-sagrament aħna nxandru l-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għatina li nissieħbu miegħu fid-tbatijietu biex naqsmu miegħu ukoll fil-għena u l-glorja u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt Ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesenna u qafmana, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sidna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet, naħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju meta Sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina l-intijom, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubijietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna t-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina l-intijom, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubijietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena ħajja ħelwa u tamatana. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mmela fuq tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Orina wara dan t-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Litanija Lauretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta il-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern
li xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santisma, imbierka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.